Il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qatt irid jiddiskuti u jieħu pożizzjoni dwar l-abbozz ta' liġi li jagħmel illegali t-terapija ta' konverżjoni. Liġi li l-abbozz tagħha kien għal konsultazzjoni pubblika bejn nofs Diċembru u nofs Jannar li għaddew. Dwar dan reaġixxa LGBTI Labour li staqsa jekk hemmx għalfejn diskussjoni biex Simon Busuttil jistqar darba dejjem li l-omosessualità mhijiex marda u li ma tistax titfejjaq b'xi terapija, jew biex jiddikjara darba dejjem li l-omosessualità u l-pedofilija mhumiex relatati. LGBTI Labour innutat li l-ħadd intilfet opportunità oħra li jkun hemm qbil bejn il-partiti politiċi favur l-ugwaljanza u l-protezzjoni tal-iktar vulnerabbli fost il-komunità LGBTI f'pajjiżna. L-għaqda laqat b'sodisfazzjon li l-Prim Ministru u l-Ministru responsabbli mill-libertajiet ċivili iddikjaraw li l-Gvern u kommess li tiddaħħal il-liġi li tikkriminalizza terapiji ta' konverżjoni. LGBTI Labour staqsiet x'diskussjoni trid issir fil-Partit Nazzjonalista qabel Simon Busuttil jaqbel li l-ebda żagħżugħ jew żagħżugħa m'għandha tiġi mġiegħla tgħaddi minn trattamenti mediċi jew psikoloġiċi biex tinbidlilha l-orjentazzjoni sesswali tagħha kontra r-rieda tal-istess persuna. Intant il-Forum Żgħażagħ Laburisti rreaġixxa għal pożizzjoni uffiċjali tal-Kumitat fih dan il-Kurja. Għamilha ċara li l-orjentazzjoni sesswali qatt ma tista' titqies bħala marda u saħħu li huwa fid-dmir tal-Gvern li jkompli jilleġiżla biex iħares persuni vulnerabbli milli jispiċċaw vittmi ta' teoriji maligni. Forum Żgħażagħ Laburisti qal li huwa inkwetanti wkoll il-fatt li dan id-dokument qiegħed jorbot l-omosessualità mal-pedofilija, dikjarazzjoni perikoluża u inġusta li titfa' f'dell il-komunità LGBTIQ+ f'pajjiżna. Il-forum ukoll esprima d-diżappunt li l-Oppożizzjoni għadha ma ħadiġ pożizzjoni dwar dan l-abbozz 10 ġimgħat wara li tpoġġa għal konsultazzjoni.